Permezz tal-Memorandum of Understanding li ġie ffirmat bejn l-Malta u dak li jista' jkun imsieħeb strateġiku tagħha l-Italja, irridu naraw u naċċertaw ruħna li din il-kumpanija tibqa' fidejn il-Maltin bil-maġġoranza tagħha tibqa' tal-Gvern Malti. Dan stqarru l-Prim Ministru Joseph Muscat l-erba' filgħaxija waqt li kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet taż-żgħażagħ fi Pjazza Kastilja f'attività mtella mill-Forum Żgħażagħ Laburisti. Il-Prim Ministru kompla jgħid li dak li ġie ffirmat huwa biss il-bidu ta' negozjati twal u ibsin li ser ikun hemm biex fl-aħħar mill-aħħar tiġi salvata din il-kumpanija li dan il-Gvern wired b'diversi diffikultajiet. Huwa qal li f'dan l-istadju waħda mill-iżjed affarijiet importanti hija li ma jintilfu l-ebda impjiegi. Blan ewlieni ta' sieħeb strateġiku ikun li din il-kumpanija jkollha aktar networks madwar pajjiżi differenti. Fost il-mistoqsijiet li risponda għalihom il-Prim Ministru kien hemm dik dwar link permanenti bejn Malta u Għawdex u qal li issa l-Gvern ser ikun qed jimbarka fuq studji ekoloġiċi filwaqt li jkompli jmexxi l quddiem din l-idea. Madankollu l-Gvern ser ikun qed isib alternattivi oħra għall-lawċin li jaqsmu lejn Malta sakemm ikun iffinalizzat il-pjan ta' link permanenti. Fir-rigward tal-iskema tal-First Time Buyers, il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li wara s-suċċessu l-għajnuna li din l-iskema tat li żgħażagħ li xtraw l-ewwel proprjetà tagħhom, il-Gvern ser ikun qed jagħti iżjed inċentivi simili fil-futur. Huwa semma kif liġijiet li daħlet din l-amministrazzjoni tagħmilha diffiċli l-Gvern sabiex jiċċaqalqu l-konfini tal-ODZ, hekk kif dawn issa jridu jiġu approvati mill-Parlament.